F'din katekesi tiegħi fejn qiegħed nitkellem dwar ir-Rużarju Mqaddes, hekk rajna kif il-talba tar-Rużarju hija talba ħafna l-qalb il-Knisja, talba l-qalb il-Madonna, hija talba li ġiet imsawra mill-Ispirtu Santu mal-midda tas-sekli, hija talba li fiha aħna nikkontemplaw il-ħajja ta' Ġesu, hija talba li fiha aħna nsibu anka lilna nfusna fil-misteri ta' Kristu, allura b'xi mod nirriflettu anka dwar il-ħajja tagħna f'Ġesu. Rajna li hija talba qawwija wkoll ta' interċessjoni maquda mat-talb Tomna Marija mo speċjali għal paċi fid-dinja u għall familji tagħna. Illum nixtieq nitkellem dwar it-talba ta' Rużarju bħala arma spiritwali. Forsi meta nitkellmu mir-Rużarju bħala arma spiritwali, il-fatt li qed niżaw il-kelma arma, armi, sens ta' ġlied, gwerra, etc. Forsi ma tinżilx tajjeb ma' kulħadd il-fatt li anke spiritwalment nitkellmu mill-armi. Però sisti, meta nitkellmu mill-armi spiritwali, u Rużarju huwa wieħed minnhom, kif jgħidilna l-Papa Benedittu 16 li jsejjaħ Rużarju bħala arma spiritwali. Importanti li nifmu x'qegħdin ngħidu. Għaliex il-ħajja nisranija hemm aspetti differenti tagħha. Hemm l-aspett tad-dixxipulat li nimxu wara Ġesu. Hemm l-aspett allura ta' l-intimità mal-mulejli u l-ħajja tat-talb. Hemm l-aspett tal-missjoni, tal-evanġelizzazzjoni għaliex Ġesu jsejħilna biex inkunu miegħu u biex jibgħatna nipritkaw. Hemm l-aspett kataketiku għaliex Ġesu għalilna morru u għallmu dak kollu li qedtilkom jien. Mela għandna d-dixxipulat, għandna t-talb, għandna il-katakezi, għandna l-aspett tal-qadi ukoll. Meta Ġesu ħasel saqajn l-apostli għalilna kif għamilt jien hekk issa għamlu intom il-xulxin. Hekk il-ħajja nisranija għandha aspetti differenti. Wieħed mill-aspetti tagħha, u l-enfasizza li huwa wieħed mill-aspetti tagħha mhuwiex l-uniku wieħed, hija wkoll il-ħajja nisranija hija taqbida. Din eżistijaj forsi ma tantx nenfasizzaw aktar dak li Alla jagħmel fina u ċertament il-Kristjaneżmu huwa fidi, huwa esperjenza profondament tal-grazzja ta' Alla. Però eżistijaj mal-grazzja ta' Alla jeħtieġ il-kollaborazzjoni umana. Mhix kwistjoni li aħna ma nagħmlu xejn u Alla jagħmel kollox fina hu. Fil-fatt dik hija ereżija fil-Knisja li ħareġ biha ċertu mulina li waslet għal kwietiżmu li huwa tendenza spiritwali kundannata mill-Knisja. Kull ma jagħmel Alla jagħmlu f'kollaborazzjoni mal-bniedem. U parti mill-kollaborazzjoni tagħna mal-grazzja ta' Alla hand in hand mal-Ispirtu Santu. Aħna għandna 3 taqbidiet. Aħna għandna 3 ġlidiet li kull nisrani jrid jagħmel. L-ewwel u l-ikbar taqbida hija miegħu innifsu. Kull nisrani jrid jitqabad miegħu innifsu għaliex Ġesu stess jgħidilna fil-Vanġelu ta' San Mark imma mhux biss. Il-ħażen li hemm fil-bniedem joħroġ mill-qalb tiegħu. Il-qalb tagħna hija korrotta, il-qalb tagħna hija ħażina, il-qalb tagħna hija inklinata lejn il-ħażen. Il-qalb tagħna hija inklinata lejn id-dnub. U allura eżistijaj din ir-realtà aħna rridu nkunu konxi ħafna u ħafna tagħha. U rridu nitqabdu kontra il-ħażen u d-dnub ta' ġewwa fina. Mhux biss rridu nitolbu, imma rridu nitqabdu. U mbagħad għandna t-tieni taqbida li hija taqbida kontra il-mentalità tad-dinja. Id-dinja, l-kultura, s-soċjetà, aħna stess, il-mod kif nirraġunaw, il-mentalità tagħna li ma taqbilx mal-mentalità tal-Vanġelu. Il-mentalità tagħna li ma taqbilx mal-mentalità ta' Ġesu.
Din hija eżistijaj sitwazzjoni oħra fejn in-nisrani illum għandu bżonn u jeħtieġ illi jitqabad. Ma nistgħux ma nitqabdux għaliex għandna din ir-realtà ta' ħażen fil-ħajja tagħna li ddur madwarna. Imbagħad għandna tielet taqbida li ħanifokaw fuqha fil-kuntest tar-Rusarju li hija t-taqbida kontra x-xitan. Din it-taqbida kontra x-xitan eżistijaj għal wħud mhijiex moda, mhijiex popolari, min jgħidlek toqgħod tissemmi x-xitan, toqgħodx beżza n-nies, ma nqogħdux inwerru n-nies, ma nqogħdux inwaħħlu kollox fix-xitan. Eżistijaj, ċertament aħna ma semmux xitan biex noqogħdu nwerru nbeżżaw il xi ħadd, anzi bil-magħlub għax-xitan li jibża minna. Meta aħna mamdin u qed ngħixu ta' nsara, meta aħna qed ngħixu fi Kristu, ix-xitan jibża minna daqskemm jibda minn Kristu. Ix-xitan jibża minnek daqskemm jibża minn Ġesu. Tkun ċara din. Jekk int qed tgħix fi Kristu, ix-xitan jibża minnek daqskemm jibża minn Kristu. Allura aħna neħtlu fit-taqbida tagħna, fit-taqbida ta' Ġesu kontra x-xitan. Eżisti. Ix-xitan li jeżisti, uħud tridu jgħidu li ma jeżistix, sfortunatament hemm nies anke fil-Knisja li għalmu dil-ereżija li x-xitan ma jeżistix. U jekk tisimgħu min jallima u min hu temnuħx qiegħed jikdeb, ix-xitan propju jrid iġenna nemmnu li hu ma jeżistix għax huwa giddib u dik hija l-ikbar gidba li faċilment iddaħħalna fiha. Ix-xitan eżisti li jeżisti u li qiegħed wara tantu tant ħażen fi żminijietna fil-ħajja tagħna. Ix-xitan jobbot il-Kristu, jobbot il-Knisja, ix-xitan li tikisser is-sagramenti tal-Knisja, tibiet in-nies mis-sagramenti, ix-xitan li tikisser iż-żwiġijiet, ix-xitan li tikisser il-qassisin, ix-xitan li tikisser il-Knisja ta' Ġesu, ix-xitan li tikisser il-komunitajiet reliġjużi, ix-xitan li tikisser kull opra ta' Alla fid-dinja, ix-xitan li joqret lil-bniedem, għax il-bniedem huwa immaġni ta' Alla, ifakkar lil Satana dwar Alla. U biex joħodha kontra Alla ikisser l-immaġni tiegħu li huwa l-bniedem stess, allura xitan irid joqtol ir-razza umana, irid jeqridha, il-xitan jobbot il-ħolqien, irid jeqred il-pjaneta. U tant drabi aħna mingħajr ma nafu nikkollabraw miegħu bid-dnub tagħna, bil-ħażen tagħna, b'deċiżjonijiet żbaljati li nieħdu, b'liġijiet immorali li ngħaddu fil-pajjiżi. Eżisti. Ja kollha kollaborazzjoni ma' Satana għal erda tal-umanità li Alla taqsek uħobb. San Pawl fl-ittra tiegħu l-Efesin kapitlu 6, vers 12 jgħidilnek: Il-ġlida tagħna mhijiex kontra d-demm u l-laħam imma kontra s-setat, kontra l-qawwiet, kontra l-prinċpijiet ta' din id-dinja ta' dlamijiet, kontra l-ispirti ħżiena li jagħmlu fil-wisa tas-smewiet. Ix-xitan mel eżistiet jgħidilna Pawlu it-taqbida tagħna hija kontra tiegħu. Din hija kelma tal-Alla. Bħalma Ġesu tqabad ma' Satana fid-deżert wara l-Mamudija, il-Knisja tal-bidu tqabdet, tant qaddisin tqabdu, aħna wkoll irridu nitqabdu. Issa il-Papa Benedittu 16 fl-udjenza ġenerali tas-6 Ottubru tal-2010, meta kien qiegħed ikellem lit-Taljani, jgħidlhom hekk: ir-Rużarju huwa talba partikolari tal-Knisja u arma spiritwali għal kull wieħed minna. Għaliex eżisti ir-Rużarju huwa arma spiritwali. U propju dan li sejr naraw daqsxejn ftit raġunijiet għaliex ir-Rużarju huwa arma spiritwali kontra x-xitan. L-ewwel ħaġa aħna fit-talba tar-Rużarju ninvokaw nitolbu l-interċessjoni tal-Madonna. Meta fil-qaddisa ngħidu Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija ta' mewtna. Aħna qed nitolbu l-interċessjoni ta' Omna Marija issa. Ix-xitan eżisti lill-Madonna joboda ma jaħmilx għalhekk jipprova jisraqa mill-qlub ta' ċerti nies. Għalhekk idda kontra Marija għax ix-xitan jobod l-Omna Marija. U joboda raġuni waħda. Għaliex bi privileġġ partikolari, bi grazzja singolari. Omna Marija hija l-Immakulata Kunċizzjoni. Hija dik f'kelma waħda li in virtù tal-passjoni l-mowt u l-qawmin ta' Ġesu, bi grazzja partikolari għax il-merti tal-passjoni ġew applikata għal Marija minn qabel, aħna ġew applikati kollanina wara. Immaġinaw
tifla żgħir ikun se jaqa'. U l-ġenituri żewġ options, jew ħalluh jaqgħu jerfgħu, jew żommuh milli jaqa'. Id-darbtej salvaw huma. Aħna l-mulej ħallina kollha naqgħu rifana wara, il-Marija żamma mill-bidunet. Imma kellha bżonn ukoll, għalhekk il-Madonna fil-Magnificat tgħid li Alla huwa s-Salvatur tagħha, għax il-Madonna wkoll ġiet salvata bid-demm prezzjuż ta' Kristu. Il-Madonna ġiet salvata minn fuq is-salib ta' Ġesu. Id-differenza il l-frott tal-passjoni f'Marija jiġi applikat minn qabel mal-passjoni sseħħ, waqt li fina jiġi applikat wara. U dan raġuni li l-azzjoni u l-ħidma ta' Kristu, is-salvazzjoni tmur lil-in miż-żmien u l-post, waqt li seħħet fi żmien u s-post, però tmur lil-in u allura Alla juża lil-in mill-ħin. Dan ifisser eżistej li Marija għall-ebda sekonda ma kienet bid-dnub oriġinali, u dan ifisser li fl-ebda sekonda l-Madonna ma kienet taħt il-ħakma tax-Xitan. U għalhekk li hu joboda, għax fil-waqt Marija tibqa' bniedma mela hija kreatura, u kreatura il-kwantu li hija bniedma hija fi stat inqas mill-anġlu li huwa spiritu, imma mbagħad Marija hija l fuq minnu. Eżisti. U x-Xitan is-supervja tiegħu tamih. L-umiltà t'omna Marija. Jekk fil-Magnificat qalet jolli l-ċkejknin u l-onja l-gburin jibatu mill-barra b'xejn, il-perċimes tal-għana u l-gburija huwa Satana li jitkeċċa quddiem l-umiltà ta' Marija. U allura talba ta' Rużarju meta aħna ninaqdu omna Marija fl-umiltà tagħha, nitolbu l-interċessjoni tagħha, allura aħna hemmhekk nkunu qegħdin verament niġġieldu lix-Xitan faqda sieħa mal-Madonna. It-tieni raġuni jeżisti għaliex it-talba ta' Rużarju hija arma spiritwali eżisti hija arma spiritwali wkoll għaliex it-talb fih innifsu huwa arma kontra x-Xitan. Fil-fatti, meta San Pawl stess jitkellem kif ġiġa kwotajt mill-ittra l-Efesin kapitlu 6 vers 12 li l-ġlida tagħna hija mal-ispirti ħżiena, ftit wara vers 18 jidilna itolbu dejjem fl-ispirtu b'kull xorta ta' talb, f'kull ħtieġa, isru fih bla ma tifqu u tolbu għat-tiġijiet tal-qaddisin kollha. Itolbu dejjem. F'kull ħtieġa, f'kollox. U Rużarju parti mit-talb li aħna nitolbu eżisti. Mela kontra l-qawwa ta' Satana, kontra l-ħażin u tnassis tad-demonju, kif nitolbu fit-talba lil San Mikil Arkanġelu, aħna rridu nitqabdu ma' Marija u nitqabdu bil-arma tat-talb. It-talb eżisti huwa arma qawwija fit-talb aħna nkunu umli. Mhuwiex it-talb fih innifsu li għandu l-qawwa daqskemm l-attitudni tumiltà tal-bniedem li jitlob. Għax il-bniedem li jitlob imur quddiem Alla u jaf li hu mhuwiex kapaċi. Imma jaf li Alla huwa kapaċi fih. Jaf li Alla jista' jagħmilha. U allura fit-talb il-bniedem jeżerċita l-umiltà li jistrieħ fuq il-glorja, fuq il-qawwa tal-Alla u mhux fuq innifsu. Mellejja l-ewwel hija Marija, it-tieni hija l-umiltà manifestata fit-talb. Ix-Xitan huwa superf, il-bniedem umli jerbaħlu bl-umiltà li jitlob. It-tielet ħaġa li xir-Rużarju huwa arma spiritwali u għaliex fir-Rużarju eżisti aħna nitolbu bil-Bibja. Aħna nitolbu bil-kelma tal-Alla. Issa il-kelma tal-Alla eżisti għax dan ġiġa spiegajtu kif ir-Rużarju mibni fuq il-kelma tal-Alla, l-misteri ta' Rużarju nsibuhom fil-Bibja, il-mistierna nsibuha fil-Bibja, Sliema nsibuha fil-Bibja, l-qaddisa ikkomponieta tal-Knisja. Profondament huwa kważi kollu kemm hu talba Biblika. Issa il-Bibja eżisti il-kelma tal-Alla, San Pawl fit-taqbida tagħna kontra x-Xitan fl-istess ittra l-Efesin kapitlu 6 darba vers 17 jidinna qablu x-xabla tal-Ispirtu li hija il-kelma ta' Alla.
aqbdu ix-xabla tal-Ispirtu li hija l-kelma tal-Alla. Mela l-kelma tal-Alla hija l-mezz ieħor kif aħna niġġieldu lix-xitan. Dan huwa il-mezz li juża Ġesu nnifsu eżistijaj meta jkun ittantat fid-deżert mix-xitan. Ġesu iwieġbu lura mhux bi kliemu, imma jwieġbu lura bl-Iskrittura. U allura ħana lek importanti li nkunu nafu l-Bibja għax ix-xitan ma nerbħulux bil-raġunamenti ta' moħħna, imma x-xitan nerbħulu bil-kelma tal-Alla. L-arma hija l-kelma tal-Alla. Inkwantu r-rużarju huwa talba mibnija fuq il-kelma tal-Alla, ir-rużarju allura jsir ukoll arma spiritwali kontra x-xitan. Għaliex aħna kontinwament qegħdin nfakruh, qegħdin nimmeditaw, qed nipproklamaw, qed inxandru, qed nitolbu bil-kelma. Mela eżisti jara diġà rajna rużarju arma xi huwa talba ma' Marija, huwa talba ta' l-umli li jdur lejna la fit-talb, huwa talba xi huwa xabla tal-Ispirtu għaliex il-rużarju mibni fuq il-kelma. Ir-raba raġuni wkoll hija għaliex huwa it-tarka tal-fidi. San Pawl jitkellem fl-istess ittra l-Efesin, kapitlu 6, illi jekk il-kelma hija xabla, il-fidi hija tarka. Ix-xabla x'tagħmel tattakka biha, it-tarka x'tagħmel tiddefendi. Mela il-kelma hija x-xabla li tiġġieled biha, il-fidi hija dik li tiddefendi biha, jidla it-tarka. Hekk jgħidilna San Pawl fl-Efesin kapitlu 6 vers 16, ħudu fidejkom it-tarka tal-fidi li biha tistgħu tidfu l-vleġeġ kollha tan-nar tal-ħażin, il-ħażin ix-xitan. Imma l-fidi minn fejn tiġi? Fritt Rumani kapitlu 10 vers 17, San Pawl jgħidilna li l-fidi tiġi mis-smieħ tax-xandir tal-kelma ta' Kristu. Mela l-fidi tiġi mill-kelma tal-Alla, il-fidi ma tiġix mill-ajru, maħbubin tiegħi. Il-fidi tiġi minn daqskemm aħna nitolbu bil-Bibja, minn daqskemm aħna naqraw l-Iskrittura, minn daqskemm aħna midħla tal-kelma tal-Alla. Iżda xi rużarju huwa talba mibni fuq il-Bibja, fuq il-kelma tal-Alla, allura huwa x-xabla tal-Ispirtu. Imma il-kelma tal-Alla tiġġenera fina l-fidi li għat-tarka tagħna l-uħ tagħna kontra il-vleġeġ tax-xitan. Mela ir-rużarju waqt li qed nitolbu bil-kelma inissel fina il-fidi u allura jsir it-tarka l-uħ tagħna anka kontra Satana. Eżisti. Din hija r-raba raġuni li r-rużarju huwa talba ta' fidi u nkwantu li huwa talba ta' fidi allura jipproteġina hija l-fidi li hija r-rebħa tagħna fuq ix-xitan kif jgħid San Ġwan. Il-rebħa tagħna fuq id-dinja. Allura bil-fidi aħna sejrin nipproteġu lilna nfusna minn Satana. Il-ħames raġuni għaliex ir-rużarju eżisti huwa it-talba li tiġġielet huwa arma spiritwali qawwija. U għaliex fit-talba tar-rużarju aħna ikonna l-esperjenza li kellhom l-apostli fiċ-ċenaklu u l-esperjenza li kellha Elisabetta. X'hemm komuni f'dawn it-tnejn? Il-preżenza ta' Marija. Meta Marija tintaqa' ma' Elisabetta timtela bl-Ispirtu Santu. Meta l-apostli jitolbu ma' Marija fiċ-ċenaklu, l-apostli jimtlew bl-Ispirtu Santu. Issa eżisti Ġesu fil-Vanġelu skont San Luqa jagħmilha ċara. Ħin minnhom jgħid li jekk qed ikeċċi x'jagħtem bis-seba' talla, bil-qawwa talla, allura s-satna talla wasletilkom. Il-qawwa talla s-seba' talla hija espressjoni li tfisser l-Ispirtu is-Santu. Ġesu ikeċċi x'jagħtem bil-qawwa tal-Ispirtu Qattis. Kif nitolbu anke l-Ispirtu Santu fil-Veni Kreator. Mela meta aħna nitolbu rużarju faqda ma' Marija, fir-rużarju aħna nimtlew bl-Ispirtu Santu u l-Ispirtu Santu huwa biex ngħidu dak li jkeċċi lil-Satana. Satana hu mibeda, l-Ispirtu Qattis hu mħabba. Għalhekk eżisti fit-talba tar-rużarju hekk nirċevu nesperjenzaw il-frott tal-Ispirtu li huwa l-paċi l-feraħ. Per-rużarju nirċevu anke l-mirakli u l-fejqan għax huwa l-Ispirtu Santu li għamel dawn l-affarijiet. Eżisti. Mhix il-Madonna fiha nfisha li tagħmelhom, però l-Madonna hija l-arusa tal-Ispirtu, hija l-medjatriċi tal-grazzi, hija l-avukata, il-korredentriċi tagħna maquda ħaġa waħda ma' Ġesu, dik li kooperat miegħu fis-salvazzjoni tagħna nkwantu li għall-om spiritwali tagħna. Allura aħna magħha nirċievu u permezz tagħha nirċievu dawn il-grazzi kollha.
Mela rajna eżisti li jekk din qawwa kontra x-xitan bit-talba ta' Rożarju toħroġ mill-fatt li nitolbu ma' Marija, l-umiltà, il-fatt li qegħdin nitolbu. Rajna li hija tarka, rajna li hija xabla, rajna li hija kollox hemm il-qawwa tal-Ispirtu Qaddis fir-Rożarju. Dawn huma l-5 raġunijiet għaliex it-talba ta' Rożarju hija talba qawwija kontra x-xitan. Maquda ma' daw il-5 hemm raġuni oħra li toħroġ ħafna meta nitolbu Rożarju flimkien li hija l-għaqda ta' bejnietna. Waħda mill-armi kbar kontra x-xitan eżisti hija l-unità, hija l-għaqda. Ix-xitan huwa dak li jifret, Alla huwa dak li jaqqat. Ftakruha, ix-xitan huwa dak li jifret, diabolos, dak li jifret. Alla huwa dak li jaqqat. Il-Madonna bħala taqqatna bejnietna. Għalhekk tant drabi Rożarju anke l-Knisja tħeġġiġna biex nitolbuh flimkien, mhux għal rasna, flimkien, kemm hu possibbli. Bħalma Ġesu bagħthom 2-2. Rożarju nitolbuh 2-3 fil-familja, fil-parroċċja, fil-komunità, ma nafx fejn. Imma meta nitolbuh flimkien hemmhekk toħroġ l-għaqda ta' bejnietna u fejn hemm l-għaqda indajfu il-ħidma tax-xitan. Ix-xitan li jara kif jifret il-bniedem minnu nnifsu, il-bniedem imma xulxin, il-bniedem imma Alla, il-bniedem imma l-anġli, il-bniedem mill-ħolqien. Ix-xitan jġib daw il-5 firdiet minna nfusna ma' xulxin, minn ma' Alla, minn ma' l-anġli u mill-ħolqien. Ix-xitan jipprova jkisser dil-unità, dil-armonija li Alla fiha ħlaq il-bniedem. Hekk għamel is-serb. Beda jifret. Jifret u jisaltan. Alla jgħidilna l-ewwel ittra ta' San Ġwan li Ġesu ġie jħott l-mejjel ta' Satana. U meta ġabna flimkien bħala Knisja u poġġa l-Marija bħala il-Knisja, il-komunjoni fil-Knisja, l-għaqda, allura irid ikisser il-ħidma tax-xitan li jifret. U propju it-talba ta' Rożarju tġibna flimkien. Eżisti, u din hija il-grazzja oħra għaliex ir-Rożarju huwa arma spiritwali. Jiena nixtieq nħeġġiġkom eżisti sabiex it-talba ta' Rożarju naqbduha l-kol mill-ġdid. Tajtkom diversi talim dwar ir-Rożarju mqaddes tistuduru li jru xmata ta' qaddisin nafu pereżempju Padre Pio tal-Pjagi li tant u tant kien jitlob it-talba ta' Rożarju. Meta darba qallulu ma kie Padre Pio, qallulhom un sempliċi frate che prega. Fra sempliċi li jitlob, mhux kien jitlob it-talba ta' Rożarju. Nafu li anke li fra Modestino li l-aħħar li kien jgħix ma' Padre Pio talbu biex iħalli il-Rożarju propju bħala l-wirt spirituali tiegħu għal ulied spirituali u għall-gruppi ta' talb tiegħu. Nafu li kien jitlob il-Rożarju diversi drabi matul ġurnata. L-istess Giovanni Paoluttini, l-istess Madre Teresa, l-istess Massimiliano Kolbe, l-istess Maria de Montfort, l-istess il-Madonna ġewwa Fatima ġewwa Lourdes fid-diritt tagħha. Mhux ħan nirrepeti dak li qed fil-programmi oħrajn. Imma nħeġġiġkom li naqbdu it-talba ta' Rożarju. Anka bħala arma kontra Satana eżisti. Ix-xitan fi żminijietna irid jagħmel rebus, irid jagħmel ħerba, irid ikkisser, irid jeqret, irid joqtol, irid iġib fix-xejn dak kollu li Alla jagħmel. Ejjew ningħaqdu flimkien mingħajr biża' b'kuraġġ. Neħtlu fir-rebħa li diġà għamel Ġesu manifestata f'Omna Marija l-Immakulata Konċezzjoni u l-Assunta imtella s-sema b'ruħ il-ġisem ili diġà qed tgħix din ir-rebħa fis-sema ningħaqdu magħha ħalli din ir-rebħa ta' Kristu tasal fil-milja tagħha fi żminijietna. Għalhekk kuraġġ eżisti m'hemm l-ebda problema, m'hemm l-ebda diffikultà li aħna ma nistgħux nelbu flimkien bit-talba ta' Rożarju imqaddes.